Din hija l-istorja ta' familja li bħalissa ma tistax tlaħħaq mal-ispejjeż bażiċi. Il-mara u r-raġel jiddeċiedu li jżommu l-identità moħbija għax jgħidu li diġà tfal tagħhom esperjenzaw bullying fl-iskola minħabba li ġejjin minn ambjent fqir. Il-koppja ma tistax tagħti l-edukazzjoni li tixtieq lill-uliedha. Ma naħdimx, bnaqax aktar relif, 1 fil-ġimgħa ma jservenix u konti tad-dawl dejjem ġejjin. Qed tifhem, rrid nixxi l-permli ta' tfal u affarijiet minn dawn. Il-pilloli biex jikkontrollaw l-ażma ta' tfal jiswew mal-100 euro fix-xahar, filwaqt li l-familja tieħu 129 euro fil-ġimgħa f'benefiċċji soċjali. U għalhekk ġieli l-koppja ma tkunx tista' tixtri dawn il-pilloli. Jiena għabba problema finanzjara, ma ġieli raqas nixxihomlhom hu. Jekk ikollhom bżonn pereżempju tfal affarijiet tal-ażma ma nixxihomlhomx bħalissa din out of stock preventolin ukoll. Prova tissalla bġieli xtajna l-permli u għadna b'xejn aħna. Tfal intuhom u noqogħdu b'xejn aħna jien u r-raġel. Il-koppja ġieli ma jkollix flus biex tixtri uniformi ġdida tfal jew biex tagħmilhom il-lanċ tal-iskola. Ma stajtx nibagħtuhom għamel ġimgħa ma nibagħtuhomx għax ma kellniex flus. Il-kamra tal-banju li tinsab fir-residenza tal-familja hija kundannata. Kif ammettit ukoll l-awtorità tal-ippjanar fittra li fiha qablet li tagħti kumpens finanzjarju la darba l-familja tirranġa din il-kamra minbuta. Ħaġa li hi impossibbli li ssir għalissa. Minħabba l-ispejjeż dejjem qed jiżdiedu, il-kundizzjoni ta' ħajja din il-familja marret għall-ar. Jekk qabel kont nixxilhom li jridu llum il-ġurnata le. Ħwejjeġ dejjem jaslu. Jekk għandhom bżonn żarbun jibsa. It-tama hi li r-raġel isib xogħol sabiex din il-familja terġa' tiġi fuq saqajja. Nixtieq insib xogħol jien. Imma mhux għal ċuċċat iżjed għal 20 euro iktar, qed tifhem, għall-inqas jollu l-pagi hu.